Preview. الليلة الطيبة حبيبتي و فيديو لينسس طلعت للإديتور سابيش انت الليلة من هبا الفات اللي اكتر كميني ما طول اليوم تعلوم 3-24 اكتوبر البريزيدنت كورنت تاع اليوفنتوس جانلوكا فيريرو و اللي هو اكوال واحد من الافوكاتي تاع التيم waqqa il-kas kontra il-Kunsil tal-Istat Taljan xaħġa li il-President preċedenti Andrej Agnelli kien kompla baqa jissiret minħabba il-kas li beda 17 sen ilu tal-famus Kalċopoli. Ħana mela ċara mill-bidu dan mhux video li nġejtaw biex noqgħod nikbi jew narja lill-interessi mhux iskottiju. Ġoqalkom ħatejdu dan għandu ċi tkellem għax 17 sena wara dom għaddejn għax jajru mħallelin kulħadd jaf fit-telefonati ta' timijiet oħra ħarġu u kien ħakkhom l-istess kundanna tagħna għal kas tal-punti allura iktar u iktar jiena forsi tgħidu davvero ma jessiex. Però l-iskop huwa wieħed li aħna supporters juventini finalment għandna ovvjament kull wieħed u waħda minna l-opinjoni differenti tiegħu qiegħed hawn biex imwassal x'ġar eżatt illum mhux biex niftaħ ferita qiegħed hawn biex anke jiena nistaqsi mistoqsijiet li nħoss li mhumiex imwieġba fid-dawn tal-avvenimenti li ġraw dan l-aħħar imma għanibda biċċa biċċa u ħallina sal fejn irrid pass pass. Mela, il-Juventus lura fl-2016 kienu għamlu talba l-ittar sabiex il-Tribunal Amministrativ Reġjonali tal-Lazio sabiex jingħataw is-somma tal-fuq minn 443 miljun euro f'danni li huma sofru wara relegazzjoni fis-Serja B kif ukoll il-fatt li fis-26 ta' Lulju tal-2006 il-lig ġie assenjat li kien intrebaħ mill-Juventus f'Mejju tal-2006 kien ġie assenjat lit-tim li kien ġie fit-tielet post l-Inter. U preċiżament din il-biċċa xogħol mhijiex jiġifieri biss biex il-Juventus jaħdu l-flus. Hija wkoll biex il-lig kontra il-lig li kienu taw lill-Inter jitneħħa u jiġi mhux assenjat. Ta' min jgħid li ftit ta' ġimgħat ilu fis-sajf ta' din is-sena il-Kunsil tal-Istat Taljan ma laqax ir-rikors li l-Juventus kienu għamlu kontra l-Federazzjoni Taljana tal-Futbol ħabba dawn id-danni kontra l-Inter u kontra il-koni. Issa, jiena rrid nafal fil-punt. X'qed jiġri ġol fuq Juventina minn mintu ħarġet l-akbar iktar kmieni llum. Stra maġġoranza assoluta qegħdin jieħduha kontra l-proprjetarju tal-Juventus, John Elkann, li qed jagħruh li huwa businessman kif qed jagħmel mit-tim tal-Formula 1 il-Ferrari li ftit qed jagħtikas lilna l-partitarji li kien għalih l-ewwel il-patrimonju tal-familja u l-split li dejjem eżistit bejn l-Elkann u l-Agnelli u ħafna qed jikdbu u jiena naħsibha bħalhom li naħseb illejla il-ftit għadam li baqa mill-avukat Agnelli nanni tiegħu naħseb qed jitqalbu waħda u tajba fil-qabar fejn huwa mifhum. Din il-lejla iktar minn qatt qabel
dil-laħħar sena wara l-avveniment il-ġraw, għaxanka wara dil-farsa tal-punti tas-sena l-oħra, li s-saħan ġijan kalija iktar tard, il-lizgur, naħseb, il-fdalit tiegħu qalbu waħda u tajba. Issa, oħrajn huma voċiferi favur l-ex-President Andrej Agnelli li nammiraħ li kellu gazz li baqa' jiġġieli dal-kawża għalkemm mhix faċli, però jiena m'Agnelli qbilt u nibqa' nafulu tar-repli tagħna imma qatt ma qbilt kif spiċċat l-amministrazzjoni tiegħu mill-2018 sa preċiżament Novembru tas-sena l-oħra għax għadna nħassu prezz qares sal-lum minħabba ir-rasiebsa imma fejn għandu x'aqsam kalċopoli jien inżalu il-kappell. U mbagħad qed jgħid hemm oħrajn grupp iktar minuri li qed jgħidu ifhem issa xejn ħankomplu inġabdu nġabdu nġabdu din il-lax tuwa għax 17-il sena għaddew u dak li kellu jsir nistgħu sar qabel. U jiena bħala Mark li jiena Juventin nikklassifika ruħi ma' dan il-grupp minuri, minoranza, ma jimportax u billi nkun f'minoranza mhux l-ewwel darba f'ħajti li kontx minoranza u mhux ħadd dejjaqni nkun f'minoranza qatt la jiena għandi l-opinjoni u konvint minnha li l-ikbar żball li għamlu l-Juventus kien fis-sajf tal-2006 illi qabdu u qalu li l-isti jaċċettaw tru l-avukat tagħhom dak iż-żmien Zakkone jaċċettaw is-Serja B u sussegwentament fetħu port beraħ biex li kminnhom tal-2005 ma jiġix assenjat u li tal-2006 li Malik qatt ma kien qiegħed jiġi kif ħan użar kelma studjat li kien hemm xi ħaġa regolari fuqu assenjat lil Inter. Kien l-uniku mod fl-opinjoni tiegħu kif se toqgħu lil Juventus min naqpa ngħid u nsostni li t-tim ta' dik li era kien l-aqwa tim sansitra aqwa mit-tim li ddomina dawk id-disa' leagues fis-snin 2000. X'ħan qablu ma' snin 80 jien ma niftakarx minnu u għaw kien hemm it-tim li huwa ta' snin 90, apparti mbagħad dawk ta' qabel, imma ma niżvijax mill-istorja. U nemmen illi għalkemm jiena l-lejla xorta ddispjaċut għax il-każ waqaf u tgħidli mela kemm inti kontradittorju. Ġifieri aħna qatt moħħ nerġgħu naraw għall-Federazzjoni Italjana li ngħataw jew jien jiġu 38 li għalkemm ġo qalbi u hawnhekk fuq dal-flok jiena neqpa' not 38. Jiġifieri u jiena nħoss iktarx kien l-ewwel snin tiegħi li bdejt naħdem ftit flus ikun ġemmajt qed timur nara l-Juventus fis-Serja B bħala punta mħabba lejn it-tim favorit tiegħi. Irrelevanti fejn jilgħabu, jistgħu jilgħabu fil-Lega Pro, fis-Serja D, fl-Eċċellenza, ma jiżi fil-kampjonati minuri Italjani jew reġjonali. Ma jinteressanix fejn dak it-tim tiegħi u biss il-mod tista' teoretika imħabba lejn it-tim tiegħi. Għalkemm il-lejla diża punt għandi wkoll. Issa, niġi għal punt ieħor, nistaqsi għal fejn din qed issir illum. Ftit tal-ġimgħat wara il-każ tal-Juventus fehmhom x'qasmu plus valenze ingħalaq mill-Federazzjoni hija puppet on a string tal-UEFA. Ftit tal-ġranet wara Fagioli ħa sospensjoni minima minħabba il-lot tal-azzard u pjuttost nibżel li dan kien ftehim biex il-Federazzjoni diġà falluta Taljana anka wara d-diżgwit li kien hemm fl-aħħar ġranet fuq il-kuntratti tat-televiżjoni li nerġgħu ngħataw lil DAZN u Sky imma ġiex timijiet ma qablux il-karrieri Salernitana u Napoli astjenew ma jkomplux ifallu finanzjarjament għax li kieku rridu jagħtu dik is-somma lil Juventus żgur kienu jiġu imsalbin waħda u tajba kif tgħid l-espressjoni Maltija.
Umbagħad niġi għall-aħħar punt. It-trajnja li kienet mexxi l-Juventus dak iż-żmien, jiġifieri Moġġi, Bettega u Ġiraudo, wieħed minnhom għandu kawża pendenti quddiem il-Qorti Ewropea li l-għada pendenti tista' tintreba u tista' tintilef. Imma l-mistoqsija tiegħi tiġi hawn. X'se jiġri jekk dan il-proxmu jirbaħ? Hemm min qed jgħid li dan kien xi ħaġa simbolika, xi ħaġa politika li Juventus temmew dinaw forsi anke biex Ġiraudo jiddefendi ruħu quddiem il-Qorti Ewropea. Dik ma nafx, jiena għalhekk qed fil-bidu ħa nixtar b'daw il-mistoqsijiet, però jiena ċinat, jiena dejjem għandi ferma waħda li dak li jintrebaħ fil-ground mhu ħajħassru ħadd għax inkonvint li l-abilità ta' kull plejer li kien hemm ilbes il-flok isfed u abjad ma kien hemm bżonn l-interċettazzjoni ta' assolutament ħadd. Il-lejla t-tajba u tisimgħu il-vuċi tiegħi nhar il-ħadd wara nofsinha wara l-logħba ta' Juventus Verona tintlaq is-sejt flgħaxija. Saħħiet bib.